Kumpens ta' 120,000 euro għal qraba ta' żagħżugħ li miet fuq il-post tax-xogħol. L-inċident kien seħħ f'Ġunju ta' din is-sena. Iż-żagħżugħ Frank Fenek ta' 17-il sena kien qed jagħmel xogħol fi blok ta' appartamenti meta ħass xokk elettriku u waqa' minn gallerija mola 6 sulari u kien sofra ġrieħi fatali f'rasu. Wara l-mewt tiegħu kienu nfetħu proċeduri fil-qorti kontra żewġ kumpaniji partikolari. Il-qorti kienet sabet illi żagħżugħ għandu 40% tat-tort tal-inċident illi wassal għal mewt tiegħu wara li għażel li jaħdem f'gallerija li kienet perikoluża. Il-kumpaniji iżda nstabu li jridu jġorru responsabbilta għal 60% tat-tort wara li ma mxewx mal-pariri li tawhom uffiċjali tas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol biex jaraw li l-gallerija li minnha waqa' żagħżugħ ikollha l-qoħ. Konsegwenza tek iż-żewġ kumpaniji involuti kienu ordnati iħallsu s-somma ta' 120,000 euro f'kumpens lill-ġenituri u lil żagħżugħ. Anzjan ta' 61 sena llum kien akkużat li abbuża sesswalment minn bint is-sieħba ta' ibnu u qiegħed jiġħad dawn l-akkużi. It-tfajla għandha biss 14-il sena u l-abbuż allegatament kien ilu għaddej aktar minn 12-il xahar. L-akkużat li l-identità tiegħu ma tistax tkun żvelata fuq ordni tal-qorti qed ikun akkużat li kien jieħu t-tifla Manuel Island fejn kien jabbuża minnha u anke stupra. L-avukat difensur ma talabx il-libertà proviżorja u għaldaqstant l-anzjan baqa' jinżamm arrestat u huwa jinħareġ mill-awla l-akkużat der jibki.